Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Aktar minn 20,000 tunnellata ta' skart riċiklabbli iddaħlu lura fl-ekonomija ċirkolari matul is-sena li għaddiet. Dan kif l-entità governattiva WasteServe ipproċessat u ritornat fl-ekonomija din l-akbar kwantità li qatt ġiet irreġistrata f'pajjiżna. Mill-barra hekk jirriżulta li l-iskart imħallat li jintrema mid-djar fil-Borża Sewda ukoll naqas bi 23% biex niżel għall-inqas livelli li qatt irċeviet il-WasteServe fl-aħħar 20 sena. Ħabbret dan il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-kap eżekuttiv tal-WasteServe Richard Bilocca fil-Multi Material Recovery Facility tal-kumpanija f'Ħalfar. Dawn ir-riżultati li jfissru l-aqwa sena tal-WasteServe minn meta twaqfet fl-2002 jikkonfermaw il-progress inkoraġġanti li qed jikseb pajjiżna fit-twettiq tal-pjan fit-tul lejn is-sostenibilità fl-maniġġjar tal-iskart. Il-Ministru qalet li pajjiżna jista' jikseb ħafna aktar anki biex tintlaħaq il-mira ewlenija li l-iskart li jispiċċa fil-miżbliet ikun jammonta biss għal 10% sas-sena 2035. Dr. Dalli saħqet fuq l-impenn tal-Gvern li qed jinvesti ħafna aktar riżorsi bilan li l-iskart jinbidel f'enerġija nadifa fost inizjattivi oħrajn. Bħala Gvern ser inkomplu investu ħafna u ħafna iktar għaliex il-miri li għandna qudiemna huma ferm aktar ambizzjużi. U allura l-WasteServe se tibqa' għaddejja bil-investiment tagħha fl-infrastruttura ewlieni fosthom il-proġett Waste to Energy li jista' jenna wkoll biex l-iskart inbidluh f'enerġija nadifa u anki numru ta' inizjattivi oħra li ser ikomplu jinċentivaw lil poplu biex jissepara l-iskart. Il-Ministru appellat lil pubbliku biex ikompli jikkontribwixxi għal dan il-għan. L-appell tiegħi lin-nies ejja nisseparaw l-iskart għaliex wara kollox l-iskart f'dan il-pajjiż huwa riżorsa aktar importanti u dan il-Gvern irid li flok aktar miżbliet ikollna aktar art li nħalluha biex titgawda għan-nies. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet sar magħruf ukoll li s-sena li għaddiet kien hemm żieda pożittiva ta' 35% fl-iskart organiku separat li ġej mid-djar u mis-settur kummerċjali dan meta mqabbel mal-2022. Dan l-iskart ġie mibdul f'4.1 miljun unit ta' enerġija, biżejjed biex jipprovdi sena ta' elettriku lil madwar 570 dar. Il-kap eżekuttiv tal-WasteServe Richard Bilocca sostna li riżultati pożittivi tal-2023 huma wkoll grazzi għal ftuħ ta' żewġ faċilitajiet ġodda fl-aħħar sena. Wieħed li jinsab fil-kumpless EcoHive li jinvolvi investiment ta' 4 miljun euro beda jopera f'Marzu u liħor li kien inawgurat f'Ġunju f'Ħalfar b'investiment ta' 22 miljun euro. Bilocca kompla jenfasizza fuq l-importanza ta' dawn ir-rekords ġodda. Sena li għaddiet kienet kruċjali għax ħatkun l-inqas sena fl-istorja tal-pajjiż li ġiet ġenerata Borża Sewda. Ġifieri meta nqabblu kemm ilha teżisti l-WasteServe għal l-aħħar 20-21 sena meta tqabbel l-ekonomija li kien hemm dak iż-żmien 20 sena ilu kemm kienet iżgħar minn tal-lum meta tqabbel is-settur tat-turiżmu li kien hemm dak iż-żmien u l-popolazzjoni xorta waħda issa b'attività ferm ikbar il-poplu Malti ġenera inqas tunnellaġġ ta' Borża Sewda. Għal aktar tarif dwar is-separazzjoni tal-iskart u l-faċilitajiet wieħed jista' jżur is-sit uffiċjali tal-WasteServe wsm.com.mt.